Wara li għal snin twal tħalla fi stat ta' abbandun, ġnien l-Arusa tal-Mosta ngħata dera ġdida hekk kif sar fih proġett ta' reġenerazzjoni b'investiment ta' madwar €900,000. Fil-preżenza tal-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru għall-Ambjent José Herrera, ingħad kif grazzi għax-xogħol ta' Ambjent Malta dan il-ġnien irritorna għall-glorja tiegħu. Fil-waqt li faħħar ix-xogħol stupend tal-ħaddiema fih dan Ambjent Malta, il-Prim Ministru sostna li huwa importanti li dawn il-proġetti jiġu apprezzati u jinżammu fi stat tajjeb minn min jifrekwentuhom u jużhom. Dan biex il-flus jintefqu fi proġetti oħra għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin. Il-Ministru José Herrera elenka x-xogħol ta' reġenerazzjoni li sar f'dan il-ġnien. Għandek area fejn ħajjelabu tfal, għandek il-furniture tal-ġnien ġi ristorawt kollu, għandek il-bins, għandek il-faċilitajiet sanitari, għandek kollox, ġifieri dan ġnien kien mejjet mitluq għal kollox u llum għandek rigal ġojjel għal mhux biss għall-Mostin għal Maltin kollu. Il-Ministru Herrera innota li f'dan il-ġnien tħawlu madwar 2500 siġra u arbuxella biex f'għaxar tiem f'pajjiżna sar investiment fit-tħawwil tal-fuq minn 100,000 siġra. Pajjiżna qatt mara daqshekk siġar qed jiġu mħawla nasab rekord ta' dawn l-aħħar sekli, mhux ta' dawn l-aħħar snin. Biex bekk, spazju ieħor ingħata lura lill-pubbliku fi proġett li huwa ħolqa minn katina ta' investimenti li juru l-impenn tal-Gvern biex itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.